Eccellenza tiegħek Monsenjur Arċisqof Charles Cicluna, Wis Reverendu Ministru Provinċjal Patrient Nikirkop, Reverendu Kanonku David Cilja, inselmulkom u nirringrazzjawkom li onorajtuna bil-preżenza tagħkom illejla. Onorevoli Sammut Ħili, rispettabli Sindku, Sinjuri li lqajtu l-istedina tagħna, fisem il-Gwardjan u l-Fraternità Franġiskana tal-Belt Valletta, il-President u l-Kumitat tas-Soċjetà Filarmonika Nazzjonali La Vallett, ir-Rettur u s-Sedja tal-Arċikonfraternità ta' Santissimo Kurċifiss, nilqgħukom għal dan il-mument ta' riflessjonijiet u mużika sagra, imtella bil-kollaborazzjoni tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Iltqajna l-lejla sabiex nirriflettu fuq il-mixja ta' Sidna Ġesu Kristu mill-mument tal-kundanna sal-qawmien mill-imwiet. Dan se nagħmluh permezz ta' siltiet mill-kitbiet ta' San Franġisk ta' Assisi, akkumpanjati minn mużika sagra. Din is-serata tilħaq il-ħofol tagħha bil-kelma ta' Monsinjur Arċisqof. Insellmu wkoll lit-telespettaturi naqdu magħna u lil dawk li qed isegwuna fuq il-mezzi soċjali. Ix-xewqa tagħna kienet li dan ma jkunx sempliċement kunċert, imma mument ta' talb u ġabra. B'hekk nitolbukom sabiex ma jsirx ċabċib bejn silta mużikali oħra, imma l-applaws mistħoq isir wara l-innu tal-aħħar. Nitolbukom ukoll tagħmlu l-mowbajl fuq silenzju. Illum li f'din il-Knisja ġiet ċelebrat jum l-Art Imqazza, nitolbu wkoll għal patrijiet Franġiskani li qed iservu f'din il-missjoni, għal ħutna l-insara u għal paċi f'din l-art tant għażiża għalina l-insara. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Nadurawk Sidna Ġesu Kristu hawn u fil-knejjes kollha tiegħek li jinsabu fid-dinja kollha u nberkuk għax b'salib imqaddes tiegħek inti fdejt id-dinja. Ġesu kkundannat għall-mewt. Dawk li rċevew is-seta li jagħmlu ħaq mill-oħrajn għandhom jagħmlu l-ħaq bil-ħniena, skont kif iridu li huma jsibu ħniena mingħand il-mulej. Ħajkollna mela l-imħabba, l-umiltà u nagħmlu karità għaliex din taħsel lill-erwieħ mid-nubiet. Il-bnedmin jitilfu dak kollu li jħallu warahom fid-dinja. Magħhom iġorru biss l-imħabba tal-ħniena u tal-karità li jkunu għamlu u ta' dawn jirċievu mingħand il-mulej il-premju u l-ħlas mistħoq. Ġesu mobbi bis-salib u reħa r-rieda tiegħu f'idejn il-Missier. Issa r-rieda tal-Missier kienet din li l-iben tiegħu imbierek u glorjuż li ġie moti lilna u li twilet għalina joffri lilu nnifsu bid-dem tiegħu stess b'sagrifiċċju u vittma fuq l-altar tas-salib. Dan għamlu mhux għalih innifsu u li bih sar kollox, imma l-dnubietna. U hekk ħallilna eżempju biex nimxu fuq il-passi tiegħu.
Ġesu jaqa għall-ewwel darba. Oqgħod taħseb ftit u bniedem u għaraf kemm ollik il-mulej Alla li ħalqek u sawrek għaġbija tal-iben maħbub tiegħu skont il-ġisem u għas-sura tiegħu skont l-ispirtu. U l-ħlejjaq kollha li huma taħt is-sema, kull waħda minnhom skont in-natura tagħha, jaqdu, jarfu u jobdu lil ħalliq tagħhom aħjar minnek. Ġesu jiltaqa' ma' Ommu Marija. Slim għalik, o Sitt qaddisa u sultana. Qaddisa ta' Alla Marija, verġni li sirt knisja,
mażula mill-missier l-aktar qaddis tas-sema. Huwa konsagrak flimkien ma' ibnu l-Aziz u l-aktar qaddis u mal-Ispirtu Santu, id-difensur. Fik kien hemm u hemm il-milja kollha tal-grazzja u ta' kull ġid. Slim għalik palazz tiegħu. Slim għalik tabernaklu tiegħu. Slim għalik dar tiegħu. Slim għalik il-bies tiegħu. Slim għalik għaddejja tiegħu. Slim għalik tiegħu. jerfa s-salib minn xmur iċ-Ċirinew. Kieku int kont l-iżbaħ u l-aktarani u tagħmel ukoll ġubijiet, hekk li saħansitra tħarrab ix-xjaten, dawn il-ħwejjeġ kollha kienu jkunu għalik ta' ħsara u xorta waħda xejn ma hu tiegħek u f'ebda ħaġa minn dawn kollha ma tista' tiftaħar. Imma f'dan nistgħu niftaħru b'dak li hu dajjef fina
u li nġorru ta' kuljum is-salib imqaddes tal-mulej tagħna Ġesu Kristu.
xotta wiċċ Ġesu. Ħini dak il-qaddej li jaħżen teżori fis-sema mill-ġid lil mulej juri miegħu u li ma jixtieqx jurih lil bnedmin biex jikseb il-ħlas. Għaliex l-aktar għoli juri l-ħidma tiegħu ma' dawk li joġbuh. Ħin il-qaddej li jżomm moħbi f'qalbu il-misteri tal-mulej.
Ġesu jaqa għat-tieni darba. Ħini dak il-qaddej li meta l-bnedmin ifaħruħu jkabruh, ma jqisruħu aħjar minn meta jqisuh bħala bnedem baxx, sempliċi u ta' min jistmerru. Għaliex il-bniedem jiswa daqskemm jiswa quddiem Alla u mhux aktar. U ħini dak il-qaddej li ma joqgħodx fil-għoli bir-rida tiegħu u dejjem ikun jixtieq li jkun imqiegħed taħt riġlejn l-oħrajn. Ġesu jiltaqa' man-nisa ta' Ġerusalemm. Ħin il-bniedem li jistabar bil-proxmu tiegħu minħabba djufija tiegħu, bħalma jixtieq li l-proxmu tiegħu jistabar bih jekk isib ruħu fl-istess qagħda. Ħin dak il-qaddej li jrod lil mulej Alla kull ġid, għaliex kull min iżomm xi ħaġa li ħin nifsu ikun jaħbi l-ġid tal-mulej Alla tiegħu u dak kollu li jaħseb li għandu jittaħidlu.
għattilet darba. Kemmu maħenjin umberkin dawk l-irġiel u n-nisa li jżommu sħaħ sal-aħħar, għax fuqhom jistrieħ l-ispirtu tal-mulej u jagħmel fihom post fejn jammar. Huma wliet il-missier tas-sema li jagħmel l-emejjel tiegħu, huma rajjes aħwa u ommijiet tal-mulej tagħna Ġesu Kristu. Aħna arajjes meta r-ruħ ta' dawk li huma mimlijin bil-fidi tingħaqad mal-mulej tagħna Ġesu Kristu fl-Ispirtu Santu. Aħna ħutu meta nagħmlu r-rieda ta' missieru li hu fis-smewiet. Aħna ommijietu meta nġorruh fil-qalb u fil-ġisem tagħna bil-imħabba divina u bil-kuxjenza safja, sinċiera, u nwelduh bl-emejjel qaddisa li għandhom jiddu quddiem l-oħrajn bħala eżempju.
Ġesu imnezza minn ħwejġu. Il-mulej tagħna Ġesu Kristu li aħna rridu nimxu fuq il-passi tiegħu lil dak li tradih sejjaħlu ħabib u offra ruħu minn jeddu fidejn dawk li salbuh. Il-ħbib tagħna għal daqstant huma dawk li jagħmlulna tiġrib u inġustizzji mingħajr ma jistoqilna, li jridu jġeluna nistħu u jajruna, li jġibulna dbatija u taħbit, martirju, mewt. Lil dawn irridu nħobbuhom ħafna għaliex minn dak li jġibu fuqna aħna nistgħu niksbu il-ħajja ta' dejjem.
maqsum sammar mas-salib. Kemmu qaddis u ta' min iħobbu. Kemm joġob. Kemmu umli, mimli slim, ħelu u ta' min jixtiequ fuq kollox li kollna ħutna u iben bħal dan il-mulej tagħna Ġesu Kristu li offra ħajtu għan-naġ tiegħu. Ġesu jmut fuq is-salib. Il-mulej Ġesu tant sofra lina, tant għamel ġid magħna li kull ħlejqa li fis-sema, fl-art, fil-baħar u fil-qiegħ tal-art għandha trott tifħir lill-Alla, glorja, ġieħ u barka għaliex hu l-qawwa u s-seta tagħna. U li hu waħdu tajjeb, waħdu l-aktar għoli, waħdu li jista' kollox, tal-għaġeb, glorjuż u waħdu qaddis ta' min ifaħħru u mbierek għal dejjem.
nażel mis-salib u mqiegħed fih dan Ommu Marija. Isimgħu ħuti. Jekk il-Verġni mqazza jistħoq ilha tanġieħ, jekk il-qabar li fih Ġesu ġie mitfun għal żmien tingħatalu tant qima, mela kemm għandu jkun qaddis ġustu jixraqlu dak li jmiss bideh, jirċievi fil-qalb u bil-fom tiegħu, mhux aktar lil dak li se jmut, imma lil dak li jurebbih u glorifikat għal dejjem. Ġesu mitfun u wara 3 ijiem iqum. Għaliex ma tarfux il-verità u ma temnux fl-iben t'Alla? Ara, ta' kuljum jinżel minn ħdan il-missier fuq l-artal fidejn is-saċerdot. U kifu wera ruħu lill-appostli għad-disa tiegħu fil-ġisem veru tiegħu, hekk juri ruħu lilna fil-ħobs imqaddes. Kifu ma għarfu li blajnejn tal-ġisem ma kinux jaraw biss il-ġisem tiegħu, imma kienu jemnu li hu tassew Alla meta kienu jikkontemplawh blajnejn tal-Ispirtu. Hekk ukoll aħna naraw il-ħobs u l-imbid blajnejn tal-ġisem. Imma nemnu bil-qawwa li dawn huma tassew il-ġisem u d-demm l-aktar qaddis tiegħu ħaj u vera.
Sinjal tas-sultan risa lejna jiddi dawl misterjużi salim fuq jitla l-ħalli biex l-bniedem jerġa' jilqa' bħal qabel b'ħabib. Daqqa sħiħa tal-għazza fuq ġembu tiftaħ ġerħa fil-ġisem għażiż biex mid-demu l-ftit ilma li joħroġ miksbun dafa ta' poplu għaddes. Slima lik, kurċifista matuna, illum tfaħrek kull qalb, kull issin. Kun għattajib bilaj tu kull grazzja, kun għal-ħati ta' maħfra u irsen. Kbir l-emilu tal-ħina ta' Kristu u l-ħajja għal-mewt tas-salim biex bimħabtu il-mewt tona jeqret b'dejmu l-fidu tal-bniedem Siġra sbejħa li tistħar iż-żejjen bil-bisaħ mar ta' demmi s-sultan. Inti bis kont magħżula biex fuqek tilqa' l-ġisem qaddis tas-setan. Inja int ma dirajt kien imdendel prezzi l-fidwa mill-jasar ta' dnub. Ħaddamt miegħek il-ġisem ta' Kristu, taft il-briża li l-għadu milub. Slima lik, kurċifista matuna, illum tfaħrek kull qalb, kull issin. Kun għattajib bilaj tu kull grazzja, kun għal-ħati ta' maħfra u irsen. Kbir l-emilu tal-ħina ta' Kristu u l-ħajja għal-mewt ta'
L-għunet nishtiq nirringrazzja lil kulħadd u kull min ta' semu biex ikonna din is-serata ta' sbuħija u ta' meditazzjoni. Nishtiq naqsam magħkom ħsieb qasir. Qegħdin f'din il-ġimgħa mqazza bdejnija propju bil-pellegrinaġġ Aziz il-ġimgħa li għadda bl-istatwa venerata tad-Duluri. U f'dawn il-jiem il-kol kemm aħna bil-qalb ninġabru quddiem iġbija għażiża tal-kurċifiss mirakolus u ntennu dik it-talba nadurawk o Ġesu u nberkuk għax salibek u l-mewt tiegħek inti ftejtna. Kull meta nħares lejn il-kurċifiss għażiż ta' Ġesu u ninnota il-kuntrast kbir bejn il-karnaġġjon safi tal-imgħallem u dak li għamilna aħna bih, id-dmija ħarxa. Ninduna li hemm il-kontrast bejn is-safa u dak li jġib il-ħażen fostna. Qegħdin fil-ġimgħa fejn tradizzjonalment il-poplu ta' Alla kien mistieden il-ġimgħa tal-Għid biex iħejji il-ħobs bla ħmira, il-ħobs għażmu. Aħna nikkonsagraw dan il-ħobs bla ħmira li jsir il-ġisem għażiż ta' Ġesu, preżenti bil-ġisem, bid-dem, bir-ruħ u bid-divinità tiegħu fl-Ewkaristija. Imma lina l-ħobs għażmu wkoll ifisser is-sejħa għall-umiltà, għas-safa. Jalla f'dawn il-jiem aħna u nippreparaw fir-ruħ tagħna l-offerta tagħna tal-ħobs bla ħmira mingħajr reba, mingħajr kburija, imma l-ħobs safi tal-umiltà, tal-bżulija, tar-rettitudni. Ikonna l-barka tal-mulej. Ejju nduru lejh fis-sagrament tal-qrar u nippreparaw biex it-qarbina tal-Għid tkun dik it-taniqa ta' mħabba li għaliha ippreparana wkoll dan il-programm tal-lejla. Nadurawk o Ġesu nberkuk.
Feluq din is-serata ta' riflessjonijiet u mużika nixtiequ nirringrazzjaw lill-eċċellenza tiegħu Monsignor Arċisqof ta' Malta Charles Cicluna li llejla onorana bil-preżenza tiegħu u qasam il-ħsibijiet tiegħu magħna. Grazzi wkoll lill-Ministru Provinċjal, lill-Gwardjan u l-Fraternità li għal darb'oħra laqgħuna f'din il-Knisja tant tal-qalbna. Nirringrazzjaw lis-Soċjetà Filarmonika Nazzjonali La Valletta tal-Mużika mill-Isbaħ. Mużika li għenitna nidħlu fl-ispirtu ta' dak li nemnu u li qed infakru. Magħhom nirringrazzjaw lis-Sur Mas Direttur Dominic Darmanin, l-Assistent Direttur James Chappell, il-kantanti solisti Rosabel Bianchi, Georg Zammit, kif ukoll lis-Sur Mas mistieden speċjali għal din is-serata Maestro Pasquale Ajezza. Inroddu ħaj lill-Arċikonfraternità tas-Santismu Kurċifiss tal-għajnuna u l-kollaborazzjoni f'din il-Knisja matul is-sena kollha. Nirringrazzjaw lill-arpista Jacob Portelli li akkumpanjana waqt ir-riflessjonijiet li qsamna magħkom. Ta' min jgħid ir-riflessjonijiet kienu kollha meħudin mill-kitbiet ta' San Franġisk tas-Sisi. Ma baqanna xejn ħlief li nirringrazzjawkom li oġobkom tkunu magħna llejla. Infakrukom dejn il-bib ta' barra wieħed jista' jħalli offerta bris il-missjoni Franġiskana fl-Art Imqazza u ta' dan nirringrazzjawkom bil-qalb. Grazzi ħafna. Nawgurawlkom il-lejl it-tajjeb.